Malta hija ekonomija miftuħa u kibret b'suċċess fl-erba' irkejjen tad-dinja. Dan kien il-messaġġ ewlieni waqt simpożju organizzat mill-Gvern dwar perspettivi dwar il-politika barranija ta' Malta. Fl-indirizz tal-ftuħ, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin ta' Malta Carmelo Abela enfasizza l-importanza tal-kummerċ fl-aġenda tal-politika barranija ta' Malta. Huwa spjega kif Malta matul dawn l-aħħar snin fitxet li ssaħħaħ il-politika kummerċjali tagħha billi trasformata f'waħda mill-prijoritajiet ewlenin tal-aġenda barranija tal-pajjiż. Huwa nnota kif permezz ta' rabtiet mill-qrib ma' entitajiet ekonomiċi lokali u dipartimenti ministerjali oħra, il-pajjiż rażieda fid-delegazzjonijiet u laqat fuq kummerċ ma' pajjiżi msieħba. Il-Ministru saħaq ukoll fuq bosta temi kurrenti għad-dinja li huma importanti li nelbuhom fosthom it-tibdil fil-klima. Kif aħna nħarsu lejn ċertu sfidi li għaddejjin madwarna u nħossu li sfidi globali għandhom jiġu trattati b'mod globali, ġifieri pereżempju l-tibdil fil-klima hija sfida li kull pajjiż irid jagħti s-sehem tiegħu, però hija sfida li l-kol flimkien hemm bżonn li nittrattawha u eventwalment nittamaw li nirbħuha. Fil-politika barranija ta' Malta, il-Ministru Carmelo Abela tkellem ukoll fuq l-importanza mogħtija lill-Asja hekk kif Malta qed taħdem fuq il-ftuħ ta' preżenza diplomatika fil-Ġappun, pajjiż li Malta għandu miegħu surplus kummerċjali. Pajjiżna mistenni jiftaħ ukoll l-ewwel missjoni diplomatika tiegħu fl-Amerika t'isfel. Is-simpożju kien indirizzat ukoll mis-Segretarju Eżekuttiv l-Organizzazzjoni Komprensiva tat-Trattat dwar il-Projbizzjoni tat-Testijiet Nukleari, Sur Lassina Zarbo. Saru wkoll żewġ diskussjonijiet iffukati fuq l-emanċipazzjoni tan-nisa, il-paċi u s-sigurtà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.